Stħarriġ tal-Eurobarometru li sar f'Lulju wera li kważi 70% tal-Maltin huma tal-fema li s-sistema ġudizzjarja f'Malta taħdem b'mod indipendenti. Dan ipoġġi lill-ġudikatura f'Malta fid-9 post, eżatt wara dik fil-Ġermanja u dik fl-Irlanda. Is-sentiment pożittiv dwar il-ġudikatura f'Malta huwa ħafna akbar mill-medja Ewropea, hawnhekk 54% biss kellhom fema tajba dwar il-ġudikatura f'pajjiżhom u li ma tiddeċidix skont min jiġbdilha l-ispak. F'kummenti ma' TVM News li mħallef irtirat, Tony Abela jattribwixxi żewġ raġunijiet għal din il-fiduċja fil-qrati. Waħda minnhom l-investiment li sar fil-qrati dawn l-aħħar 7 snin jidher li qed jagħti l-frott tiegħu. Għan-nies qed jaraw li qed jieħdu sentenzi aktar malajr, sentenzi li parti qiegħda tħossha li kienet ġusta x'da tiftakar il-parti l-oħra u mbagħad mista taqbel mas-sentenza, jidher illi qed jirrendi l-investiment li sar il-qorti qiegħed jagħti l-frott tiegħu. Raġuni oħra għal din il-fiduċja loti ta' sentenzi ta' ċertu portata. Kellna numru ta' sentenzi u deċiżjonijiet dal-aħħar fejn kien hemm involut il-gvern. U rati biċ-ċar u rew illi mhux għax il-gvern qiegħed parti ifisser li bil-fors jerbaħ il-kawża. Illum kulħadd qed jifhem illi kien hemm sentenzi ta' importanza kbira fejn rati sostnew id-drittijiet taċ-ċittadin mhux tal-istrutturi istituzzjonali. U dan fil-fema tiegħi qiegħed jidher ċar. Il-kwalità ta' sentenzi li jingħataw b'aktar ħeffa. Attribwixxa din il-fiduċja wkoll fit-titjib li kien hemm biex jonqossew iż-żmien biex jinqataw is-sentenzi. L-appell. Sa ftit ilu meta tajt appellajt, hekk klient jiġi fuq hekk jgħidlek meta taħseb ikunna sentenza. Kont tal-luminja f'6-7 snin oħra. Illum fl-appell kull appell qed jinqata' f'inqas minn sena. U l-medja tal-kawżi li jinqataw huma ta' bejn 3 u 4 snin, tgħidli Madonna 3 u 4 snin ħafna. Però ħa ngħidlek, ma tistax tifhem kemm kienet għar is-sitwazzjoni sa ftit żmien ilu. L-imħallef irtirat hemm jgħid li jintħil fuq il-qrati ma jirnexxix u l-ġudizzju tan-nies ma jsirx fuq dan. Is-sentiment tan-nies irrifletta wkoll fil-każijiet u l-interessi personali tagħhom. In-nies ma jiddistingwux bejn jekk hemmx intħil jew m'hemmx intħil. Intħil fil-fema tiegħi anke jekk provaw ikun hemm qatt ma rnexxa, in-nies qed jikkalkulaw minn dak li qed jaħsdu huma. L-istess ħariġ tal-Eurobarometru juri li 63% tan-negozji u kumpaniji Maltin jemmnu li l-qrati u l-ġudikanti huma indipendenti.